Li qed issir bidla fil-qasam tal-ġustizzja hija xi ħaġa li tirrikonoxxiha wkoll il-Kamra tal-Avukati. Sodisfatt bl-istatistika tal-Justice Scoreboard tal-Kummissjoni Ewropea, l-Avukat George Hisler, il-President tal-Kamra, qal li xorta waħda rridu nżommu saqajna mal-art. Statistika li ġiet pubblikata hija waħda pożittiva u li aħna naturalment kuntenti din nistgħu nsejħu turnaround għaliex jidher l-inizjattivi li ttieħdu qed ikollhom frott. L-Avukat Hisler stqarr li l-miżuri li ttieħdu mill-Gvern fl-aħħar snin bdew iħallu l-frott mixtieq. Kemm iż-żieda fin-numru ta' ġudikanti, kemm fit-titjib fis-sistemi jista' jkun li jkunu waslu għal ikun diversi fatturi. Wadri aħna tinsix li aħna pajjiż żgħir in-numri huma żgħar u anki ċertu li nqataw ċertu tip ta' kawżi jista' jaffettwawlek ukoll il-persentaġġi. Faħar il-fatt li Malta rreġistrat titjib ukoll fil-parteċipazzjoni tan-nisa fil-ġudikatura, tant li pajjiżna huwa l-aħjar fl-Ewropa fir-rata taż-żieda tal-ġudikanti nisa. Minkejja riżultat pożittiv u inkoraġġanti, l-Avukat George Hisler tenna li għad hemm oqsma li rridu ntejbu. Wieħed jagħmel kuraġġ għaliex fl-aħħar mill-aħħar meta inti tieħu inizjattivi illi jkun jirrendu riżultat, tagħmel kuraġġ li tagħmel tieħu iżjed inizjattivi waqt li inti tibda tagħmel affarijiet u ma tarax ir-riżultati tibda tgħid taf kif tibda kważi ta' qalbek. Hemm element daqsxejn inkwetanti fl-istess riżultati għal dik li hija perċezzjoni tan-nies fuq indipendenza tal-ġudikatura. George Hisler żied jesprimi s-sodisfazzjon tiegħu b'mod partikolari għat tnaqqis fid-dewmien tal-kawżi u qal li l-Kamra tal-Avukati flimkien mal-Gvern għandha tibqa' taħdem għal aktar riżultati pożittivi bħal dawn. Hemm min ma jiġix il-qorti għax jibża l-kawża ħaddu wisq, jiġifieri jkun qed isir inġustizzja miegħu għaliex mhux se jieħu dak li ħaqqu għaliex jaqta' qalbu. U aħna għalina huwa importanti ħafna għalina, mhux għall-avukati, ngħid għall-poplu ġenerali, illi dak li ntħaqqek tieħdu fi żmien kemm jista' jkun qasir, kemm jista' jkun malajr.